Fil-Knisja tal-Madonna tal-Karmnu fil-Balluta ingħatat l-aħħar tislima lil Evelyn Vella Brincat. Min barra l-familjari ta' Evelyn għal din l-aħħar tislima attendew bosta persuni, fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Vella, il-viċi kapijiet, ex-kapijiet, deputati, sindki, kunsillieri, kandidati u kollegi ta' NIT-TV u NET-FM li tul is-snin ħadmu ma' Vella Brincat. Preżenti kien hemm ukoll iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media and Communications Pier Portelli. Il-qudiesa ġiet ċelebrata minn Father Victor Paul Farrugia u diversi saċerdoti oħra. F'Ramilija tiegħu, Father Farrugia semma l-kuraġġ u l-imħabba għall-ħajja li kellha Evelyn u kif hija għandha tkun ta' eżempju u ta' ispirazzjoni għal kull min jafa. Fit-tmiem il-qudiesa dawk preżenti nfexxew f'ċabċipa twila b'tislima lil Evelyn Vella Brincat. Evelyn Vella Brincat kienet kunsilliera u minority leader f'isem il-Partit Nazzjonalista fuq Pembroke, membru tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit u President tal-Kulleġġ Kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Barra minn hekk hija kienet ukoll preżentatriċi fuq NET-TV u fuq NET-FM. Vella Brincat kienet magħrufa partikolarment għall-imħabba kbira li kellha lejn annimali. Hija kienet attiva wkoll fil-qasam volontarju fejn għamlet żmien membru tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa u kienet membru fundatur tal-Metastatic Breast Cancer Malta Support Group fost oħrajn. Net News isellem lil Evelyn Vella Brincat u jagħti l-kondoljanzi lill-familjari tagħha.